Gvern ġdid Laburista jkompli jwetta iżjed ġid favur Għawdex għal il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'attività politika fix-Xewkija. Dan permezz tal-mit proposta għal gżira li wkoll jiffurmaw l-akbar kapitlu fil-manifest elettorali Laburista li l-koll inkitbu minn Żgħażagħ Ħawċin. Hawnhekk il-Prim Ministru semma kif in-nies jafu fejn qegħdin mal-Partit Laburista fil-Gvern. Protetti mit-tarka tal-politika ekonomika progressiva ta' Gvern Laburista u għaddejjin gas mal-pjanċa. Ma natafu fejn qegħdin u ma natafu fejn sejrin u ma dal-kaptan mhux se nneħħu saqajna minn fuq il-pedala tal-gas. Dr. Abela sostna li mill-2013 lawn Għawdex għamel progress kbir, mentri taħt Gvern Nazzjonalista kien hemm in-nofs tal-lum tal-Għawċin li kienu jaħdmu f'Għawdex stess. Fakkar kif l-ekonomija Għawċija llum laħqet aktar minn biljun euro u se tkompli tkun aktar b'saħħitha taħt Gvern ġdid Laburista, kemm il-darba jkollu l-fiduċja tal-elettorat. Il-Prim Ministru qal kif fost oħrajn jitwettaq villaġġ għall-artisti Għawċin li jkun l-aqwa legat tal-Belt Victoria bħala Belt Ewropea tal-Kultura u kompla kif Gvern Laburista diġà ta' padiljun akwatiku tal-ola livell u issa Gvern ġdid biħsibu jwettaq villaġġ sħiħ sportiv. Hawnhekk Dr. Abela semma kif il-pjan tal-Partit Laburista għal Għawdex mhuwiex bl-intelligenza artifiċjali. Il-pjan tal-konnettività tagħna l-Għawdex ma nagħmluhx bl-AI aħna. Rajtuhom x'taħwid għamlu, konfużjoni totali, pubblikaw bla ma riedu il-pjan tagħhom għat kabbir tal-port tal-imġar. U rajtuh dan intom, fejn l-lum hemm l-irmiġġija s-sajjeda, se jagħmlu jott marina, fejn l-lum hemm bosk siġar sbieħ taħt ċambrej, se jqaċtu kollox u minn flokhom se jagħmlu blokok tal-flitz. Fejn l-lum hemm il-bajja ħelwa taż-żewwieqa, irridu jagħmlu kumpless enormi ta' ħwienet. Dr. Abela nota kif b'differenza Gvern ġdid Laburista jwettaq l-aqwa infrastruttura, skejjel lesti għal-futur u interconnector ġdid bejn iż-żewġ gżejjer. Il-Prim Ministru appella biex kulħadd jiġbor il-vot tiegħu u jivvota fl-elezzjoni ta' 30 ta' Mejju li ġej. Intom Għawdex u Għawdex intom l-istudenti, intom il-ħaddiema, intom il-ġenituri, intom il-pensjonanti. Intom il-qalb ħabba tal-Moviment Laburista. Erġgħu isilfun il-fiduċja tagħkom, erġgħu inaqdu kollha mal-moviment tagħna. Għatuni s-saħħa li nerġa' nkun il-Prim Ministru tal-Għawċin kollha. Għawċin jien nemmen fikom, emmnu fija mill-ġdid. Intom Għawdex, int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Grazzi.